Lena Malta tixtri b'1,000,000 żejt kuljum. Wara li faqqa l-iskandlu tal commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta, diversi ġurnalisti kienu talbu Lena Malta tipprovdi l-informazzjoni dwar il-kumpaniji li ħadu tenders dwar xiri ta' żejt fl-aħħar snin. Għal-bidu Lena Malta rrifjutat li tagħti din l-informazzjoni għaliex qalet li din kienet informazzjoni kummerċjalment sensittiva. Iktar tard iżda aċċettat li tibda tagħti din l-informazzjoni. One News kien fost dawk li jagħmel din it-talba lil Lena Malta fejn intalab speċifikament il-lista ta' kumpaniji li ħadu tenders fl-2011 u l-2012. Mit-tarif moti mill-Lena Malta jirriżulta li f'dawn l-aħħar sentejn 2 minn 3 kumpaniji implikati fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt, it-Trafigura u t-Tosta ħadu kważi 40% tal-kuntratti tal-Lena Malta għax-xiri taż-żejt. Fost il-kuntratti mirbuħa mill-kumpanija Trafigura kien hemm l-aħħar tender maħruġ f'Diċembru li għadda mill-Lena Malta u sal-lum kif ikkonferma l-Ministru Tonio Fenek pajjiżna du jiddependi fuq iż-żejt provdut minn din il-kumpanija għal ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Sa dan it-tant minn tarif ieħor provdut fil-Parlament dwar ix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta bejn l-2008 u l-2010 irriżulta li 85% taż-żejt użat mill-Lena Malta inxtara minn dawn l-istess żewġ kumpaniji. Kollox bejn l-2008 u l-2010 Lena Malta xtrat b'1,000,000 f'żejt minn dawn iż-żewġ kumpaniji biss. Tozza u Trafigura huma fiċ-ċentru tal-iskandlu tal-commissions fix-xiri taż-żejt bit-tnejn li huma jkollhom il-George Farrugia li ngħata l-proklama bħala l-aġent tagħhom f'pajjiżna. Fuħud mill-emails ippubblikati bejn dawn il-kumpaniji u George Farrugia jissemma l-Ministru u l-kliem Ost u AG li eventwalment sar magħruf li l-kol jirreferu għal Austin Gatt fi żmien meta kien responsabbli mill-Lena Malta. Aktar tard Austin Gatt innifsu qal li huwa kien jiltaqa' ma' George Farrugia mal-4 darbiet fis-sena fejn skontu kienu jiddiskutu kollox minn barra x-xiri taż-żejt mill-Lena Malta.